Dan iż-żmien tas-sena huwa fost l-iktar wieħed li jkonsisti f'xogħol fil-bażi tal-Malta Post, hekk kif mhux biss jirċievu ammont kbir ta' ittri u pakketti, iżda saħansitra jirċievu eluf ta' ittri mit-tfal Maltin għal Santa Claus. Fil-fatt wieħed għadu fiċ-ċans li mhux biss jibgħat ittra lil Santa Claus iżda saħansitra jirċievi ittra lura minn għandu. Madankollu wieħed irid jassigura li biex din isseħħ importanti li fuq wara tal-envelope jikteb l-indirizz tad-dar tiegħu. Aħna niġbruhom kollha f'daqqa u mbagħad nibagħtuhom l-Appland Santa's Post Office f'daqqa u noħduhom biex mbagħad il-Santa jkun jista' jirrispondi lit-tfal. Huwa importanti li is-sender address jinkiteb fuq l-envelope għax inkella Santa ma jkunx jista' jibgħat il-risposta tiegħu lit-tfal tagħkom. Iċ-Chief Operating Officer tal-Malta Post, Adrian Vassallo, kompla jispjega kif parti mill-bażi f'ħal-qormi f'dan iż-żmien tinbidel f'kamra dedikata għal dawn l-ittri uniċi li jiktbu tfal. F'dal-perjodu tal-miliet ovvjament konna nirċevu ħafna ittri l-indirizzati lil Santa Claus, nirċevu eluf ta' ittri fis-sena f'dal-perjodu. Biex xewqat ta' tfal ma jikkonsistux biss mir-regali u ġugarelli, iżda anke xewqat li jaħsbu f'ħadd ieħor. Fost l-oħrajn, il-ġenituri, il-ħbieb u anke persuni lanqas biss ikunu jafu bħal pereżempju dawk li huma fil-faqar. Intant, ir-Royal Mail tar-Renju Unit irrapportat li skont li rċiviet din is-sena l-iktar li tfal talbu kienu xi set tal-Lego, xi ħaġa li ilha ma sseħħ 7 snin. Ġugarelli oħra li talbu l Santa Claus kienu pupi ta' Barbie, roti u muturi tal-ġugarelli, soft toys, headphones u PlayStation 5, Hot Wheels u anke make-up.